Sada nittant, rajtu għadi ġam fuq l-iskrin ta' televizjoni kif aħna sab. Ah, ok, inti tajba. Jina tajba ħafna, grazzi. Sabrina fil-fatt hija kif għattilkom ir-rebbieħa tal-ktieb Ride the Feeling, nistaqnu riftit li telespettaturi tagħna, ir-rebbieħa ta' Terra Maxxka. Terra Maxxka. Yes. X'inhi di Terra Maxxka? Kolba tat-tfal. Il-sezzjoni tal-kolba tat-tfal jgħidula Terra Maxxka Award. U dan kien l-award tas-sena li għaddiet. Ekku, ekku. Naturalment dan huwa organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, u x'veru sab. Jiena għandi kurjożità. Illa lix anki fuq il-ktieb, jekk forsi jistgħu jaraw it-telespettaturi tagħna għandha antisab. Min hi din? Antisab. Di antisab bdiet minn għandi tliet kotba. U qabel ma ktibt l-ewwel ktieb, sew di bdiet minn storja naqra aktar ta' nikiet u sfurtuna, qabel ma kelli lit-tifla tiegħi Kerry, kelli miscarriage. So that's how this started. Imma konti deċidejt hemmhekk, kienet one of the ways li I healed from it, illi jekk mhux ħankun nista' nagħlem it-tifla tiegħi ċertu affarijiet għalli huma vera importanti bħal emotional intelligence, how to manage feelings, mela ħanallem it-tfal kollha. U hekk ħarġet di ta' antisab. Minn hemm beda Iva. Oqti kellha tifel u allura jiena konti sni antisab kien. U f'daqqa waħda kien li ngħidlek kulħadd beda antisab. Kif ippubblikajt l-ewwel ktieb u mbagħad rich pregnant b'Kerry. So Kerry hija my rainbow baby. Kienet terapija. Fil-fatt l-illustratura anki ta' dan il-ktieb għax nixtiequ l-insellmu. Ħabiba kbira tiegħi. Hija Emma Galjanaudi illi meta qed ngħidu l-illustratur għandna lill-antiseb illi kitbet għandha l-pinna. U mbagħad l-illustratur kif qed ngħidu hija proprju Emma. 50-50 though, very equal, speċjalment fejn jisru l-pubblikazzjonijiet ta' tfal. Iva dan it-tieni ktieb. Irid ikun hemm il-viżif. Xi ħaġa li tattratta lit-tfal, kemm importanti il-kulur, apparti l-istorja, anki il-viżif li jikkumplementa l-istorja. Yes. U l-viżif li jgħid l-istorja wkoll. So Iva, imma naqblu ħafna. Jiġifieri eżatt wara li nikteb storja, jiġifieri fil-proċess ta' Ride the Feeling b'mod partikolari. Għattilha hemm jien intaqgħu naħseb għandi storja illi ħa taħdem. Dejjem maħa. Darb teħdem tmemma s'issa mit-tliet kotba tiegħi. Mela, Ride the Feeling. Yes. X'messaġġ qed jgħaddi? Li kull feeling huwa importanti. Din ukoll bdiet mill-ħajja personali tiegħi meta sirt mami, l-goal tiegħi kienet li dejjem ikolli tifla ferħana. U bdejt nitfila kull opportunità li tħoss xi ħaġa oħra. Tkun irrabjata, imma għalfejn Kerry, għaliex, x'nista' nagħmel biex ma tkunx hekk, tkun hemm nikta nerġa' nipprova, trying to switch off that feeling basically. Imma kelli l-awareness bli qed nagħmel u meta bdejt inkellem ġenituri oħra bdejt ninduna illi minħabba li vera rridu tfal tagħna jkunu kuntenti mhux qed inħalluhom. Jesperjenzaw feelings illi huma importanti b'mod equal. Għax at one point or another meta ħajkbru ħajħossuhom żgurdaw, you cannot protect them forever. Ekku. So dik kienet l-ewwel parti tagħha. Tieni parti ta' kif bdiet l-istorja ta' Ride the Feeling hi għax bdejt inħoss li mhux biss għax lan tiegħi u li kerri tkun kuntenta, imma kelli ħafna guilt, tipo mam guilt, għaliex mhux kuntenta, għaliex bħalissa tħossha naqra hekk sad under the weather. Sawat, irridu nitkellmu aktar fuq feelings differenti ma' tfal, irridu nħalluhom iħossu dawk l-emozzjoni differenti u forsi aħna irridu nitkellmu wkoll bħala adulti iktar fuq dak li vera tinħossu. Min huwa l-karattru prinċipali? Bow. Karattru huwa bow, sew mill-bidu rridna jiena wema monstru ħelu. Ekku nsa ngħidlek ma tantx huwa monstru. Imma ma rridniex tifel jew tifla. Jismu bow għax bow is short for rainbow, basically. U inti kull kulur u kull emozzjoni assoċjat ma' kulur differenti. Ma meta taqgħa dawk l-emozzjonijiet kollha flimkien, mela l-feeling huwa gratefulness li inti tapprezza u hemmhekk fejn tifforma r-rainbow fil-ktieb. Kem għandha messaġġ sabiħ. Thank you. Proset, illa lix, hija xi ħaġa sabiħa, anki il-messaġġ li qed tipprova tgħaddi lit-tfal jew inkella għax dan huwa mmirat għall-tfal sa seba' snin. 5 to 7, yes. Sa seba' snin. U naħseb aħna l-aġna ta' tfal tagħna hija proprju meta jkunu għadhom żgħar li kollhom u li jkunu jafu, jarfu anki l-emozzjonijiet tagħhom minn meta jkunu żgħar.
unajnuhom b'kitbiet letteratura bħal din hija xi ħaġa wara rigal illi għandna nagħtu naħseb lil-kull tifel u tifla tagħna. U nruhom aħna x'għed inħossu wkoll. Ġifieri fl-aħħar tal-ktieb hemm sensiela ta' mistoqsijiet biex kull darba li qed taqra l-ktieb inti dejjem it's a conversation starter. So kif jiena ħan saqsi lit-tifla what made you feel angry? Iha saqsini l-istess ħaġa lura. U aħna l-adulti we should be comfortable illi qed naqsmu dawk l-emozzjonijiet two-way. X'kien li spirak biex toħroġ anke what a feeling? Again, il-fatt li bdejt ninduna illi jiena ġest irrid it-tifla tkun kuntenta dejjem, bdejt nifhem aktar, ifhem, meta ssir mami jew, it's very lots of emotions, quite a roller coaster. Tipo, am I doing a good job? Am I good enough? Am I Dejt nifhem ħafna iktar li l-nifsi illi it's okay li bħalissa rrabjat. Tipo, ħallija tirrabja, ħallija tħoss dak il-feeling. Tallimt ukoll minn dan il-ktieb illi meta naħna nintaqgħu ma' xi ħadd, jien nintaqgħu miegħek u ngħidlek kif inti, ħafna drabi għax saret parti mil-lingwa tagħna, mhux għax I am actually interested in your answer. That's wrong. So jekk jiena ngħidlek kif inti llum, kif qed tħossok illum, I should be ready for the answer u illi we discuss it. Ekku, ekku. Mux kif inti għan, xo kajtu tutu da. Ekku, ekku. Għax kultant għal-kirjanza kif jgħajt il-Malti. Ekku. Kif jgħajt il-Malti. Sadan it-tant, jina fil-kċina għandi edukatriċi, inti u koll taħdem ħafna ma l-studenti u jżur l-iskejjel, għajdin naftit għandi għar din l-esperienza. So much fun, għax tibda sara, tfal kem lesti jitkelmu u kemmu ma open, specialment ma tattijom l-opportunità. Jġifiri kull darba li nintaqa ma klassi differenti, dejjem ikollok dawk il-risposti li huma hekk li they make you smile, memorable, tipo, taf kif. U again, meta ntu għom ċans, they will open up. Just ma nistawx nippressure jawhom illi inti bil-forsi llum titkun ferħan. X'i tkun ir-reazzjoni ta' tfal għax inti tmur hemmhekk toqgħod taqralhom l-istejjer li tfal. So fil-bidu 5 to 7. Imma ġili kelli tfal ikbar u iktar ma jikbru ovvjament, at the end of the day il-ktieb huwa tul ukoll, right? Ta' kif aħna nista. Mhux hekk, ekku. So it's just the story, imma ta' kif... Għandek għal-beneficju ta' telespettaturi ta' dinja għodda oħra kif nistaw naslu għanti tfal ta' għana b-messaċ illi zgur sejsi buħutin. Ekko. U dej open, iġviri kelli moments li huma naqra shocking jek u li tajt darba tifel għalli jena nkun hekk sad, id-dispjaċut meta il-papa Sunday kollu jitla għax ma jgħix magħna. Umbagħad għalli ma tafxiex għalli ħafna iktar kuntent minn meta kont nisma' ħafna ġlied. But so they open. So it's very raw, tipo tajt laqgħat ma ntaqa' miegħi taf kif and he's ready to. Darba kelli tifel oħra meta għatlu shy. When are you shy? Għalli meta tħares lejja Nicole. Li jadu fil-banta u d-dim. Xieħlew, xieħlew. So, għana apologetik. U daw tfal bejn 5 u 7 snin. Xie ġmil, u l-fat li dej kem biso. Is-sempliċità ta' tfal. So, hopefully, jasal il-messagġ li l-adulti u koll illi anka ħna nistaw nkunu iktarek. Mela, Bow huwa il-karattru prinċipali, però kif għamlet aċċenna liħ anki Sab, hawnhekk għandna numru ta' mistoqsijiet. Ix-ġalek toħroġ b'dawn il-mistoqsijiet? Jien hawn qed jarawhom it-telespettaturi tagħna. What makes you happy? When was the last time you felt sad? Remember that time when you were super excited? What were you looking forward to? Dawn huma mistoqsijiet li anki naħseb għal kbar tajbin, naħseb wara tfal. Conversation starter, eh? So, irridu fl-ħar tal-ġurnata, wara ġurnata skola, activities, għanpoġu bil-qedam ma' tfal, u vera ħanifmu kif kienet il-ġurnata tagħhom. Really, mux kif irridu aħna, għax aħna irridu jgħidu lna, ok, vera kelli ġurnata tajba, imma really, we need to listen, u we need to share as well. So, naħseb dak li kbar messaċ tiegħi, li mux biss nħallu tfal, jgħidu xiħossu, imma li aħna lesti ngħidu l-hom Isma, l-lum jena, taf ġerali, kelli, I had a bit of a bad day, għalek, imma I'm okay. U dan huwa eżerċizzju anki għatfali, għaliex l-aħħar nota hija din. Remember, this is exercise, there are no right and no wrong answers. Iġifieri, jekk nista' il-mistoqsijiet nagħmilhom kuljum lill-istess tifel jew tifla. U r-risposti jistgħu jkunu differenti kuljum. Ekko, tittama, għax jekk jiġri hekk ifisser li vera qed ikunu open u honest miegħek.
kemm huma sbieħ u hawnhekk għandek pereżempju anki it-titli ta' kull chapter, għax nassumi li dawn huma chapters fil-verità, huma sempliċi happy. Għandek shy, għandek sad, ġifiri, qed inwaslu messaġġ excited, messaġġ li kull tifel u tifla li jirnexxielu jisma' propju anki dawn il-mistoqsijiet. Xi ħaġa li xtaqt nistaqsilha għaliex meta ltqajt ma' seb jiena għattilha dan huwa ktieb rebbieħ, dan mhux l-uniku unur li rbaħt inti u xberu Irbaħt awards oħrajn, dan imma l-aktar speċjali għax huwa award lokali u speċjalment għax jiena m'iliex nikteb u again m'iniex f'din ix-xena l-ħafna żmien, allura kienet iktar xi ħaġa speċjali għalija li Autorita daqshekk importanti tgħidlek isma' taf kif make sense dan il-ktieb eħe. Ifisser ħafna. Ifisser. Però int ma kontx qed tistenna li terbaħ dan. Illa li xi rrakkuntat l-istorja ħelwa sab fil-fatt. Kien hemm is-serata finali. Għajdinna rrakkuntat. Il-multitasking mami deċidiet illi eħe tieħu tifla terba' snin miegħek wara ġurnata skola fit 8 ta' filgħaxija għal dawn l-awards għad iktar iktar xiġri. Jew hekk tmurajna biha tipu noqgħod bil-qeda wara. Ma kif tħalt bdew jgħidu li poġġi quddiem sab, poġġi quddiem. Bħala kompetitriċi. Ejjum bat iż-żajra eżatt kif ħajbdew l-awards biżgħid li mammi kemm għandi nasq mammi jagħmur id-dar, mammi għandi bżonn imur il-bathroom, mammi u ħajbdew jħabbru l-winners, so dak il-ħin vera panic. Kerri qed tgħid li jagħmur il-bathroom u qed nisma'ħhom jgħidu anti sab u Emma Galia Naqudi. Thankfully, għalhekk Emma nibqa' ħabiba tiegħi għal dejjem. Ekku, jiena mill-qalb nixtieq inawguralek proset jalla jkollna ħafna iżjed kodba minn dawn għaliex apart il-messaġġ pożittiv li qed jgħaddu dawn il-kodba. U ktieb ta' terapija naħseb kemm għall-ġenitur kif ukoll għat-tifel jew it-tifla li nkunu qegħdin naqrawlhom dawn l-istejjer. Thank you. Pjaċir tiegħi xi darba jekk ikollok xi jitnaf messaġġ ieħor li tixtieq tgħaddi lit-tfal bil-qalb kollha l-bib tagħna dejjem miftuħ, speċjalment jekk tkun xi ġurnata vaganza. Aħna nnawsa l-aħħar ta' Ġunju, ġifieri jekk ikun hemm xi ħaġa xi kitba xi messaġġ li tixtieq tgħaddi, nieħdu gost naqsmuha mat-telespettaturi. Thank you so much. Pjaċir tagħna, grazzi. Ġara tajba. Lilek ukoll aħna minħata naħmur għal ftit tarif pubbliċitarju b'qgħu magħna.